Il-ġimgħa tal-Festa ta' Santa Marija, fl-eqqel tal-istaġun sajfi, reġgħet ġabet magħha riżultati mill-aktar pożittivi għas-settur turistiku f'Għawdex, kif jikkonfermaw l-ispeċjalisti fis-settur f'kummenti lil One News. Skont tarif mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti, l-MHRA, u l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu, il-GTA, l-attività matul dan il-perjodu reġgħet kienet qawwija, simili għas-sena li għaddiet, għalkemm ukoll b'xi differenzi sinifikanti. Skont informazzjoni miġbura mill-MHRA mill-għand il-membri tagħha, il-lukandi l-kbar f'Għawdex irrapportaw livelli ta' okkupanza tajbin tul il-ġimgħa kollha. Buħut li saħansitra kienu mimlijin kompletament fit-tmiem il-ġimgħa, waqt li l-medja ta' kmamar okkupati kienet madwar 85%. Għalkemm il-lukandi iżgħar ma kellhomx riżultati daqshekk b'saħħithom qabel il-weekend, l-attività żdiedet b'mod sinifikanti hekk kif resaq jum il-festa tal-15 ta' Awwissu li din is-sena ħabtet il-ġimgħa u bekk ħeġġeġ iżjed Maltin biex japprofittaw irwieħhom. Dwar dan ħadna ir-reazzjoni tal-President tal-MHRA Tony Zara. Il-sitwazzjoni ta' Santa Marija dejjem tkun tajba, però partikolarment is-sena għall-lukandi, speċjalment il-lukandi l-kbar, rajna il-domanda kienet qawwija u kienet qawwija wkoll fil-perjodu li jiġi qabel Santa Marija. U allura dina kienet tajba ħafna għall-lukandi, però mhux il-lukandi biss ukoll li marru tajjeb rajna r-ristoranti il-ristoranti wkoll kellhom okkupanza tal-imwejjed tajjeb ħafna. Dan juri li Għawdex għadu destinazzjoni ewlenija għal ħafna li jixtru jqattaw il-vakanzi f'dan il-perjodu f'ambjent aktar rilassanti. It-tmiem il-ġimgħa estis ukoll għen biex ħafna viżitaturi iqattaw iżjed jiem fuq il-gżira minn drabi oħra. Dan wassal għal żieda fl-attività kummerċjali, inkluż għal ristoranti, il-ħwienet u servizzi oħrajn relatati mat-turiżmu. Minkejja dan, il-ġimgħa ta' Santa Marija komplet tikkonsolida r-rabta kulturali bejn Għawdex u din il-festa. Fil-fatt, eluf ta' akkomodazzjonijiet tal-kiri u oħrajn li huma proprjetajiet sekondarji jew villaġġaturi mill-Maltin u allura mhux irreġistrati raw li Għawdex jikseb numru impressjonanti ta' viżitaturi f'dan iż-żmien. Skont il-kap eżekuttiv tal-GTA, Joe Muscat, dan il-fatt kellu impatt dirett fuq l-ekonomija Awċija li f'dan iż-żmien tas-sena tiddependi ħafna fuq l-influss kemm tal-Maltin kif ukoll tal-barranin. L-andament ta' Santa Marija huwa wkoll ikkonfermat li kien fuq l-istess livelli tal-passat anke minn figuri tal-Gozo Oceania. Sensi, in-nies li qasmu lejn Għawdex dan il-perjodu kien ftit iktar milli kellna s-sena l-oħra li jiġifieri illi intlaħaq biex ngħidu hekk il-livelli ta' snin ta' qabel. Ovvjament ikollok reazzjonijiet imħalta fis-sens li diversi stabilimenti jirrapportaw li għandhom l-okkupanza tagħhom hija bażikament okkupata kollha. Kif anke ħabbar One News, kważi 140,000 persuna qasmu l-fliegu fil-ġimgħa tal-Festa ta' Santa Marija, bżieda ta' madwar 3,800 fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Bekk, il-ġimgħa ta' Santa Marija u anke x-xahar ta' Awwissu nnifsu komplew jikkonfermaw il-ġibda ta' Għawdex bħala destinazzjoni ewlenija, inkluż f'turiżmu ta' kwalità.